L-4 filgħaxija ġurnalista dan l-istazzjon ma tħallix jagħmel mistoqsija lil kap nazzjonalista Bernard Grech wara il-voti li ttieħdu fil-Parlament. Dan anke kien il-Partit Nazzjonalista stess li bat sejħa lill-midja għal barra il-Parlament. Minflok il-ġurnalisti ma tħallew jistaqsu xejn. Ringrazzjakom u nsellmukom. Onorevoli, Dr. Grech. Hawn il-kap tal-Oppożizzjoni telaq ma' bosta uffiċjali u anke bodyguards li l-protesta li kienet qed tiġi organizzata mill-Aqda Estremista Nazzjonalista Repubblika. Minkejja dan il-ġurnalist ta' One News Francesco Borg kompla jipprova jistaqsi lil Grech iżda kif jiġdu il-filmati li se nxandru juru b'mod ċar li dan beda jiġi ostakolat u mwaqqaf milli jagħmel xogħlu minn dawk li kienu madwaru. Dr. Grech għandi mistoqsija ma importax. Għandi mistoqsija. Ma stax insaqsi mistoqsija jiena. Ma stax insaqsi mistoqsija jiena. Ma stax insaqsi mistoqsija. Kellek iċ-ċans. Ma kellix iċ-ċans, ma ħallejtunix. Ma ħallejtunix insaqsi. Dr. Grech għandi mistoqsija ma importax. Kelli ċans, fiex kelli ċans. Qedtilkom li ħansaqsi jekk jogħġbok, Tibuttanix, irti saqsi mistoqsija jiena. Irti mhux saqsi mistoqsija. Tmistnix, sinjur, tmistnix. Jien qed insaqsi mistoqsija. Ma kellek iċ-ċans. Ma kellix iċ-ċans qedtilkom ħansaqsi mistoqsija, butta ħaltelaq lem Dr. Grech. Dr. Grech għandi mistoqsija ma importax. Dr. Grech għandi mistoqsija. Mhux qed timbutta? Kif der fil-filmat fost dawk li wafqu lil ġurnalistana kien hemm l-uffiċjali tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard u Simon Kassar, ix-xufier personali ta' Grech Norvin Spiteri, uffiċjal tas-sigurtà li jkun mal-kap nazzjonalista u segretarju internazzjonali u kandidat nazzjonalista Beppe Gallia. Wara ħafna tentattivi, il-ġurnalist irnexxielu jagħmel mistoqsija unika lill-kap nazzjonalista. Dr. Grech għandi mistoqsija ma importax. Dr. Grech għandi mistoqsija ma importax. Dr. Grech, għaliex l-X-Borg ma ġiex, ma votax magħhom illum? L-X-Borg imsifer. U ma tħossu li jaqbel miegħek? Wieġibtek, l-X-Borg imsifer. Wieġbek. Issa importanti li tkun onest u kelli dak Laħwa, tibbuttawni, ma kellix għalġik tibbuttawni, ma kellix għalġik tmissili. Ma kellix għalġik tmissili. Hawn Bernard Grech mar idur maċ-ċorma żgħira li attendiet wara li wieġbet għas-sejħa tal-Aqda Repubblika u iżjed minn kollox għamlet ħosbis bil-borom u sfafar li l-parteċipanti intalbu jeħdu magħhom f'tattika simili tal-imoddi. Hawnhekk ukoll xi ħadd miċ-ċorma iddeċieda li jissotta lill-ġurnalistana boġġett li x'aktarx kienet suffara kif jixhed filmat mix-xandira diretta tal-Aqda Repubblika. Din mhux l-ewwel darba li uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista wafqu lill-ġurnalisti ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet milli jagħmlu dmirhom, tant li spiċċaw ukoll jinħarġu ċanfiriet mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM. F'Novembru li għadda, il-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard ġibet lil ġurnalista One News Nolan Camilleri waqt li wkoll ipprova jagħmel mistoqsijiet lill-kap nazzjonalista. Ftit tal-ġimgħat wara, il-ġurnalist Francesco Borg li nserta l-istess wieħed li twaqqaf milli jistaqsi l-4 filgħaxija ġie attakkat minn partitarju nazzjonalista waqt li kienet jagħmel mistoqsijiet lid-deputat nazzjonalista Tony Bezzina. Dwar dan il-każ mistennija saħansitra jinbdew proċeduri fil-qorti fi żmien li ġej wara tressaq rapport fl-Assa tal-Pulizija tal-Belt dak iż-żmien.